Insellmilkom u nistedinkom għall-54 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan it-tieni ħadd tal-Avvent, l-Evanġelista San Luqa jippreżentanna jintroduċina għall-figura ta' Ġwanni il-Battista l-prekursur tal-Mulej. U interessanti ferm illi San Luqa jagħtina kuntest storiku preċiż ta' meta Ġwanni jibda il-Ministeru Pubbliku tiegħu li jsejjaħ il-bnedmin għall-konverżjoni u biex jieħdu magħmudija tandiema għall-maħfra tad-dnubiet. Jgħid li kien fi żmien l-Imperatur Ruman Tiberju Ċesari, dan kien iben adottiv ta' Ċesari Awgustu li jissemma fir-rakkont tat-twelid ta' Ġesu, meta Ponzju Pilatu kien gvernatur tal-Ludija. Nafu li dan il-gvernatur Ruman li mbagħad jissemma ħafna fil-Passjoni ta' Ġesu ħakem fuq il-Ludija bejn is-snin 26 u 36. Meta Erodi kien tetrarka tal-Galilija huwa Erodi Antipas, wieħed mill-uliet ta' Erodi l-Kbir, dak li mbagħad kellu jaqta' ras Ġwanni l-Battista. Fi żmien il-qassisin il-kbar Anna u Kajfa, fil-verità kien Kajfa li kien il-qassis il-kbir, imma Anna li għamel ftit snin qassis il-kbir u mbagħad ġie depost mir-Rumani baqa' qisu il-poter wara Kajfa. U għalhekk jissemma għaliex San Luqa jsemmi dawn il-personaġġi storiċi kollha. Biex jagħtina kuntest storiku preċiż biex jurina l-ġrajja tal-Battista u l-ġrajja ta' Ġesu seħħu tassew fil-Palestina ta' żmienu. U propju f'din l-istorja konkreta tal-bnedmin illi jgħidilna San Luqa fil-Vanġelu il-kelma talla waslet lil Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. X'kelma sabiħa. Jisu bħal donnu l-kelma tinżel mis-sema propju f'dan il-kuntest storiku preċiż u tmiss lil dak il-magħżul li kellu jkun il-prekursur tal-Mulej. Hija l-kelma illi tqanqal lil Ġwanni bin Zakkarija biex skont il-kliem tal-profeta Iżajija iħejji t-triq tal-Mulej. Din il-ġrajja ta' Ġwanni mqanqal mill-kelma tfakkarna li Ġwanni kellu jħejji għall-miġja ta' Ġesu. Il-kelma vera ta' Alla illi kellha tinżel fl-istorja vera tal-bnedmin u titwetta il-ġrajja tas-salvazzjoni tagħna. Hija l-istess kelma li jekk irridu tinżel fuq l-istorja vera konkreta tagħna. Ejjew nilqgħu din il-kelma f'dan iż-żmien tal-Avvent u mħeġġin mill-Battista inħejju rwieħna, inħejju t-triq tal-Mulej biex nilqgħu lil Ġesu illi ġej. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.